Marsa l-Forn madux li kien id-droga timxi fuq l-idejn u ta' kuljum qed naraw ġlied u nies fis-sakra. Dawn kienu uħut mill-kummenti li ġabret il-Gazzetta illum wara li fil-5 ta' Lulju li għadda il-ġurnalisti tagħhom għattaw ġurnata Marsa l-Forn fejn iltaqgħu tkellmu ma' diversi residenti li jgħixu f'din il-lokalità, popolari ferm mal-Maltin u turisti speċjalment fix-xhur tas-sajf. Il-Gazzetta illum irrapportat li ma' kull resident li tkellmet kull wieħed u waħda minnhom irrapporta l-istess problemi li r-residenti ta' Marsa l-Forn bħalissa qegħdin jesperjenzaw. Skont ir-residenti l-aktar problema li bħalissa qegħdin jiffaċċjaw huma problemi relatati mal-abbuż tad-droga li bħalissa għaddejja mingħajr kontroll. Il-problemi tal-gangs li qegħdin jiltaqgħu f'din lokalità, il-ġlied u n-nuqqas ta' sigurtà kemm fejn tidħol is-sigurtà personali ta' residenti kif ukoll fejn tidħol il-kontroll tal-mużika li tibqa' għaddejja sigħat twal. Madankollu l-aktar ħaġa li qiegħda tinkwieta l-residenti ta' Marsa l-Forn hija l-abbuż mid-droga li qiegħda tinxteret mal-lokalità mingħajr rażan. Diversi residenti stqarru li f'Marsa l-Forn minn dejjem kien hemm il-preżenza ta' droga. Madankollu f'dan l-aħħar snin l-ammont ta' droga fl-idejn żdiedet fejn saħansitra min ibih din is-sustanza lanqas biss qiegħed jindenja ruħu jaħbi il-fatt li qed jbih id-droga. Fejn saħansitra, skont ir-residenti, id-droga hija anke aċċessibbli minn ċertu stabbilimenti. Ir-residenti qalu li lanqas l-tfal tagħhom huma jafdaw weħedhom hekk kif mara rrakkuntat li meta ħalliet li t-tifla tagħha tgħaddi s-supermarket sabiex tixtri xi ħaġa, irritornat lura imkexkxa minħabba li spiċċat f'nofs ġlieda bejn żewġ gangs. Il-Gazzetta llum irrapportat li ħafna mir-residenti qed jgħidu li l-pulizija qiegħda tipprova iżżomm kontroll minkejja li ġiet rovinata l-asta ta' Marsa l-Forn. U għalhekk li l-pulizija qed isbuha ferm diffiċli biex jikkontrollaw lil gangs u d-droga, speċjalment meta jkun wieħed waħdu jew tnejn weħedhom. Diversi pulizija li tkellmu ma' Net News ikkonfermaw dawn il-fatti u insistew li huma stess ilhom xhur sħaħ jitolbu biex jissaħħaħ id-distrett ta' Għawdex b'aktar riżorsi.